Il-kap nazzjonalista Elix Borg kompla bil-politika tal-irkand din id-darba dwar il-wedi elettorali li għandu għal-Gżira Uċija. Fil-fatt, 3 jiem wara li l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-manifest elettorali tal-Partit Laburista int Malta għandu proposta għal-għawdex Borg għalhekk. Jien determinat illi kull proposta illi għandna l-Gżira Uċija għandna 110 proposti, illum nedejna ftit minnhom. Din id-dikjarazzjoni ta' Borg ġiet 3 jiem wara li l-Prim Ministru Robert Abela għalhekk waqt li kienet jiġi intervistat f'Tasannat. F'dan il-manifest elettorali ta' din il-kampanja se nkunu qed inniedu mit-proposta l-għawdex. Dan l-episodju tal-politika tal-irkant li kienet iħaddan il-kap nazzjonalista jingħaqad ma' episodji oħra fejn fost l-oħrajn fejn tidħol ir-rata ta' taxxa differenti għax-xogħol part-time. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet il-kap nazzjonalista reġa' naqas milli jgħid fejn se jkun l-isptar li qiegħed fit-Tramuntana, anke jekk dan l-istazzjon diġà staqsih din il-mistoqsija għal darba darbtejn. Serraħ rasek li sal-aħħar ta' dil-kampanja elettorali ngħidlek serraħ rasek fejn hu f'waqtu. Imbagħad il-kap nazzjonalista kien affaċċjat dikjarazzjoni li jagħmel l-awtur tal-manifest nazzjonalista George Vital Zammit fuq l-Istazzjon Nazzjonali dwar il-costings. Jiena din in-narrativa tal-costings, jiena minix fan kbir tagħha. Borg hawn inqabad li ma jafx qal dak li qiegħed jiktiblu il-manifest. Mela, George Vital, mela, huwa iva l-awtur propju tal-programm elettorali nagburi bieħu nirringrazzjah tal-ħidma tiegħu, però rigward tal-costings, iva forsi għalhekk